mhux ovvju li f'pajjiżna xejn mhu sigriet. Jiena wieħed minn dawk ukoll li nemmen li f'dal pajjiż sigriti m'hawnx, anzi bajt skantat kif l-slogan ġie żvelat lejliet u mhux 15 ilu meta ħadna d-deċiżjonijiet dak iż-żmien. Ġifieri di ħaġa mi xejn nibqgħu mixjin naħseb iktar importanti s-sustanza politika iktar milli l-gimmicks. Kien il-ħadd filgħodu li l-Gazzetta kulħadd żvelat id-dettalji tal-islogan li se jkun qed juża l-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Il-Gazzetta kulħadd żvelat li minn Gonzi PM fl-2008 l-islogan tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali tal-2013 ser ikun futur fis-sod, xogħol, saħħa u edukazzjoni. Kien biss grupp ristret ħafna ta' nies fid-Dar Ċentrali mmexxi minn Simon Busuttil li kienu jafu b'dan l-islogan tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu l-ħadd filgħodu l-Gazzetta kulħadd żvelat mhux biss il-kliem tal-islogan tal-Partit Nazzjonalista, iżda wkoll is-simbolu ta' dan l-islogan bi fjura bil-kuluri tal-qawsalla li suppost tirrappreżenta d-diversità u li permezz tiegħu Gonzi PM jipprova jagħti l-firdiet kbar li għandu fih danu. Fis-sigħat li għaddew bħala reazzjoni għad-deċiżjoni tal-Partit Laburista li organizza l-ewwel mass meeting f'Għawdex, il-Partit Nazzjonalista kien kostret jorganizza laqgħa taħt it-tinda fil-Gżira Awċija l-ħadd filgħodu. Fl-istess ħin sar magħruf ukoll li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħroġ il-manifest elettorali tiegħu, xi ħaġa li l-Partit Laburista ilu li għamel sa minn Settembru li għadda, meta laqqa l-ewwel Kungress Nazzjonali tiegħu.